Din is-sena 45 kunċert sa jibbenefikaw mill-fond ta' Rockin Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li dan sa jsir b'investiment rekord ta' €1,000,000. Intqal li dan il-fond li mmexxi minn Festivals Malta inċentiva lill-organizzaturi, il-promoturi, l-artisti u l-bands lokali biex jinvestu fil-mużika rock. Din is-sena Festivals Malta rċeviet rekord ta' sottomissjonijiet. Ma' TVM News il-Ministru Bonnici qal li dan hu fond li jara l-għajnuna diretta lil privat u lill-NGOs. Kollox se jittellaw medja ta' 4 kunċerti fix-xahar illi dan iwassal għal iktar opportunitajiet għall-artisti Maltin tal-mużika rock, għal barranin li jiġu Malta u jkun hemm networking mal-Maltin u wkoll għad-dilettanti tal-mużika rock li se jkollhom sena ta' xalata rock. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta, Aron Zara, qal li dan il-fond ikompli jgħin fl-iżvilupp tal-prodott lokali. Sodisfazzjon ninnota illi minn 400,000 illi kienu allokati għal dan il-fond din is-sena qegħdin inqasmu madwar €1,000,000. Dawn il-€1,000,000 llum ġew imqasma madwar 45 organizzatur, promotur, għaqdiet mużikali, gażini tal-banet. L-artisti lokali Ozzilino u Kyle Drakard huma fost il-beneficjarji mill-fond. Kont fortunat li sena l-oħra wkoll ġejt funded u kont tellajt kunċert oriġinali għalija tfisser ħafna li kelli opportunità ntella xogħol li għamilt jiena s-sena kollha nikteb. Is-support huwa ħafna beneficiary għax aħna l-artisti aħna mhux biss naħsbu fuq il-mużika, imma hemm ħafna loġistika li tmur warajja biex tagħmel kunċert illi huwa no professional level ovvjament. Il-kunċerti se jittellaw bejn frar u Diċembru li ġej.